jeħtieġ li nneħħu l-burokrazija li x'minhu vulnerabbli ma jiflaħx jistenna. Hekk saħħet il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mary Louise Coleiro Preca waqt żjara fil-Millennium Chapel fl-okkażjoni tal-Jum Dinji kontra l-Faqar. Il-Ministru Coleiro Preca qalet li ser jibdew diskussjonijiet sabiex meta persuna tirrikorri għall-għajnuna tal-Gvern u l-evalwazzjoni tas-sitwazzjoni tagħha tkun saret minaqda mhux governattiva, il-Gvern joqgħod fuq l-evalwazzjoni illi tkun diġà saret. B'hekk ma jkunx hemm xogħol doppju fil-waqt li jitnaqqas il-ħin tastennija l-individwu. Il-Ministru qalet illi kienet ix-xewqa tagħha li żżur il-Millennium Chapel fl-okkażjoni tal-Jum Dinji kontra l-Faqar u faħret il-ħidma ta' dawk kollha li jagħtu ħinhom sabiex jgħinu lil min hu fil-bżonn. Il-Millennium Chapel hija investiment u mhux karità, temmet tajt il-Ministru Coleiro Preca għaliex tgħin lill-persuni biex f'mumenti ta' kriżi jerġgħu iqumu fuq saqajhom. Min-naħa tiegħu, Father Xavier Grima iddeskriva l-Millennium Chapel bħala pit stop għal dawk li jkunu fi kriżi. Staqsejna lil Father Xavier kif jista' jinelep il-faqar b'mod konkret. Persuna tieħ xogħol tieħ dinjità u tieħ empowerment li jqum mis-sitwazzjoni tiegħu. Dik hija waħda minn affarijiet aħna ninsistu bħala Millennium li ngħinu l-persuna tqum fuq saqajja biex tibda tapprezza il-ħajja u tibda tapprezza l-familja b'mod mhux tgħix ħajja persuna. Noqqas id-dinjità ma tagħti id-dinjità. Father Xavier wera l-apprezzament tiegħu lejn il-120 volontier li jagħmlu xogħol siwi u mill-qalb ma dawk li jirrikorru għall-għajnuna fil-Millennium Chapel. Volontiera li bejniethom jagħmlu 18 siegħa xogħol kuljum u li fosthom hemm ukoll persuni li jirċievu huma stess xi forma ta' għajnuna mill-Millennium Chapel.